Rapport imħejji mill-Assoċjazzjoni tal-Linji tal-Ajru klassifika l-linja nazzjonali Air Malta bħala l-aqwa waħda fl-Ewropa. Fil-fatt, matul it-3 xhur ta' bejn April u Ġunju, l-Assoċjazzjoni sabet li għal kull 1000 bagalja intilfu 3 biss. Fl-Istati Uniti jitla l-9 l-ammont ta' persuni li tilfu ħajjithom meta sfronda pont f'Mississippi. L-isfida tal-life cycle reġgħet magħna. Iżda b'xorta ħażina waħda miċ-ċiklisti Joella Zappardi kellha tħalli din l-avventura warajha hekk kif weġġet ida ftit ġranet biss qabel ma bdiet din l-isfida. Malta tirbaħ il-kampjonat dinji tal-lob tan-nar illi ttella ġewwa l-belt kapitali Taljana Ruma. L-għaqda tan-nar Santa Marija tal-Imqabba li rrappreżentat lil pajjiżna ġiet klassifikata fl-ewwel post. Kienu l-aqwa seba' tad-dinja huma itqis li għaċċo kontana u rbaħnielhom dan għall-pajjiżi l-kbar inħossuh li huwa ta' sodisfazzjon kbira għalina. Raġel ta' 49 sena jitlef ħajtu traġikament fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. Dan wara li prova jsalva lil uliedu illi sabu ruħhom f'diffikultà waqt li kienu qegħdin jomu. Miriam tfajla ta' 19 sena mis-Saudi Arabja bidlet is-sess tagħha sabiex tkun tista' ġġib il-liċenzja tas-sewqan. It-tfajla li llum il-ġurnata ġġib l-isem ta' Khaled qalet li jieħdu l-isptar kellha f'moħħha biss il-liċenzja tas-sewqan. Hekk kif ġewwa s-Sawdi in-nisa m'għandhomx permess isuqu. F'dan ix-xahar qegħdin infakru 30 sena mill-mewt tal-kantant tant popolari magħruf aħjar bħala r-re tal-rock and roll Elvis Presley. Presley huwa magħruf bħala l-aktar forza kulturali li kellna fis-seklu 20. Elvis huwa l-bniedem li identifika l-mużika pop u llum il-ġurnata bostu ma dawk in-nies li jippruvaw jippersonifikawh u jagħmlu bħalu. Iċkejkna Madeleine McCann talaq 100 ġurnata minn meta jebet. X'seta' ġara miċkejkna Madeleine? Jista' jkun li Madeleine imxiet il-barra mill-appartament. Tgħid waqgħu f'dawn it-toroq imħafrin, mirduma u taħt. Jingħad illi l-pulizija qed jerġgħu jordnaw illi jerġa' jsir it-tħaffir hawnhekk li kien diġà jingħalaq biex bħalissa jippruvaw jaraw isibux xi ħiel ta' Madeleine. It-tfittxija għal Madeleine qed issir propju ma' dik it-triq u anke hawnhekk ma' din it-triq illi fil-fatt ħaffru ħafna minnha hawnhekk. Jista' jkun li Madeleine imxiet lejn il-baħar viċin u ħada. Ommu Mr. Madeleine konvinti li xkejkna Madeleine inħatfet. Tmut li xi ħmara tad-dinja fl-età ta' 114 sena. Jon Minagawa li hija Ġappuniża hija rikonoxxuta mill-Guinness World Records bħala li xi ħmara tad-dinja. Tifel ta' 11 sena Oliver Manjon irnexxielu jom 3 kilometri minkejja li għandu diżabilità. Il-Vatikan iniedi servizz ġdid tal-ajru li se jkun irħis u se jservi sabiex il-pellegrini kattoliċi jkunu jistgħu jmorru jżuru siti reliġjużi u ppjanat li b'kollox jibdew jużaw din il-linja tal-ajru madwar 150,000 persuna fis-sena. L-Ingilterra tinsab maħsuda wara l-qtil makabru ta' Rhys Jones, tifel ta' 11 sena. Il-medja Ingliża qed tiddedika paġni sħaħ dwar din l-istorja, blu l-awtoritajiet esprimu s-soba tagħhom. Il-Prim Ministru Ingliż Gordon Brown iwiegħed li l-liġijiet il-ġodda ser ikunu qed jiġġieldu din it-tip ta' kriminalità. Fi Spanja diqa kbira wara li tħabbret il-mewt tal-plejer Antonio Puerta. Eluf ta' persuni jżuru l-ġisem tiegħu. Puerta imut fl-età żgħira ta' 22 sena.